Il-proposti li l-Gvern ippreżenta lill-Kummissjoni Venezia joħolqu sistema ta' trasparenza totali u li telimina għal kollox l-influenza tal-politikant mill-ħatra tal-ġudikanti. Ex-tqar l-avukat Dr. Edward Gatt li spjega kif l-irwol tal-Judicial Appointments Committee fil-ħatra tal-ġudikanti f'pajjiżna ser ikun wieħed suprem. Din is-sistema hija sistema ta' trasparenza totali fejn dak li konna tradizzjonalment imdorri jimbieħ għal snin twal ġifieri taħt amministrazzjonijiet preċedenti fej bażikament qabel inti kont tmur għand il-Ministru responsabbli mill-Ġustizzja tajdu li inti interessat u jressaq jekk ikun hemm il-ħtieġa l-interess tiegħek lill-Prim Ministru u l-Prim Ministru jiddiskutiha mal-Kabinet u ssir qabel hekk kienu jsiru l-ġudikanti. Din hija sistema allura illi across the board l-ewwel nett ma tinvolvix lill-politikanti. U hija sistema fejn ir-rwol tal-Judicial Appointments Committee ħajkun wieħed li jkun suprem. Dr. Gatt innota kif dan il-Gvern kien diġà biddel il-mod ta' kif jinħatar ġudikant e kif dan il-Gvern ħoloq ir-rekwiżiti neċessarji sabiex wieħed ikun jista' jiġi kkunsidrat għal dan l-irwol. Madankollu issa l-proposti li l-Gvern għamel lill-Kummissjoni Venezia ser waslu biex aktar minn nofs il-Judicial Appointments Committee ikunu membri tal-ġudikatura bżieda ta' żewġ imħalfin u maġistrat. Dan fil-waqt li l-Prim Imħallef ser jingħata il-casting vote. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.